Il-Prim Ministru għandu immedjatament jippubblika il-pariri dwar riformi tal-liġijiet li jolqtu l-libertà tal-espressjoni u l-ġurnaliżmu, pariri li tiġà ingħataw mill-esperti li ħatar hu stess. Fil-fatt, grupp ta' ġurnalisti, edituri u professjonisti oħra qed jappellaw lil Roberta Bela sabiex qabel imur il-Parlament b'xi proposta ta' liġi jippubblika l-intenzjonijiet tal-Gvern għal konsultazzjoni pubblika miftuħa u effettiva. Dan għaliex il-libertà tal-espressjoni ma tistax titħares b'liġijiet li jitfasslu fis-sigriet. Aktar kmieni matul il-jum dan il-grupp ta' persuni attivi fil-qasam tal-ġurnaliżmu tal-ħidma l-espressjoni ħielsa batu dan l-appell lill-Prim Ministru li ġie ffirmat minn 103 persuni. Dan l-appell qawwi qed isir minn 11 il-editur u diversi ġurnalisti akademiċi, persuni li jaħdmu fil-medja u fil-qasam tal-arti u tat-teatru, esperti legali, attivisti, membri ta' qdiet diversi u persuni li għandhom għal qalbhom id-dritt kostituzzjonali għall-espressjoni ħielsa. Kien f'Jannar ta' din is-sena meta l-Prim Ministru ħatar grupp ta' esperti biex jagħtuh parir dwar riformi fil-liġijiet dwar il-qasam tal-ġurnaliżmu. Il-grupp għadda rapport lill-Prim Ministru fl-ewwel ta' Ġunju li għadda. Dan ir-rapport baqa' ma ġiex ippubblikat minkejja li Roberta Bela kien wiegħed li jippubblika ir-rapport fi żmien 10 ijiem minn meta jirċevih.